Kap ta' skola spiċċat imsawta minn nanna ta' student li marret għalija l-iskola. Il-każ seħħ l-ħabta tal-10:15 filgħodu fl-iskola primarja tal-Birgu, meta persuna li identifikat ruħha bħala nanna ta' student marret l-iskola u talbet li tiltaqa' mal-kap tal-iskola. Min informazzjoni maħruġa wara li seħħ l-inċident jirriżulta li wara li daħlet fl-iskola mill-istaff li jkun mal-bib, in-nanna tal-istudent telat fl-uffiċċju tal-kap tal-iskola fejn hemm aggredita. Il-mara kellha tinħareġ mill-iskola minn membri tal-istaff li mill-ewwel taw l-assistenza tagħhom. Dan minn barra li kien hemm bżonn li tissejjaħ l-għajnuna medika hekk kif fil-fatt il-kap tal-iskola kellha tiddaħħal l-isptar. Apparti minn hekk sar ukoll rapport lill-pulizija. Sa wara nofsinhar il-kap tal-iskola Lorna Xkembri kienet għadha qed tal-kura fl-isptar kif qalet istess f'post fuq Facebook li fih irringrazzjat lil kull min wera solidarjetà magħha. L-inċident wassal għal numru ta' kundanni fosthom mill-MUT li kundannat l-aggressjoni fuq il-kap tal-iskola tal-Birgu waqt il-qadi ta' dmirijieta. Il-Union tal-Allima qalet li mhux se taċċetta din it-tip ta' aggressjoni u teżiġi li jkun hemm investigazzjonijiet immedjati mill-Pulizija u mill-awtoritajiet edukattivi rispettivament biex jittieħdu l-passi kollha meħtieġa skont il-każ. L-MUT fis-qarja qalet li għandu jkun hemm miżuri ta' sigurtà f'kull skola li ma' miżuri għadhom qatt ma ġew implementati. Kondanna oħra ġiet mill-Union tal-Edukaturi Professjonali fih dan il-UHM Voice of the Workers li qalet li ħassra li l-aggressur ma provax issib mod ieħor kif tirriżolvi l-kwistjoni li kellha. L-Union tal-Edukaturi Professjonali żiedet tirreġistra tħassib dwar il-mod kif l-aħħar snin l-awtoritajiet naqsu milli jipproteġu l-edukaturi fl-iskejjel tal-gvern b'miżuri li hemm bżonn jittieħdu minnu fih ħalli tiżdied is-sigurtà f'kull skola.